Għal 230 sena ittellet il-wirja tal-mejda tal-Apostli fih dan il-Kunvent ta' San Dominku, il-Belt Valletta. Din qiegħda ssir mill-Fratellanza ta' Santissimu Sagrament. Il-wirja kienet inawgurata mill-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li għamlet enfasi fuq il-ġimgħa mqazza u anke lan ta' dan il-wirja huma xhieda ta' valur b'saħħtu li huwa l-imħabba. Fil-fatt din il-wirja hija magħmula minn affarijiet li vera jittieklu u huma mpoġġija u mhux imwaħħla. Dan għax saret drawwa li l-ikel kollu li huwa użat biex din tittella fl-aħħar jingħata lill-karità fil-każ ta' din is-sena l-istorjiet tal-Madre Teresa. Kienu 7 il-persuni li għal 40 jum taw semhom biex ittella din il-wirja u fost l-oħrajn jinsibu madwar 220 plat differenti. Il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Ivan Grixxi li huwa wieħed minn 3 kummissarji responsabbli mit-tmexxija ta' din l-arċikonfraternità spjega l-isfond storiku li fija intisġet din it-tradizzjoni. F'attività reliġjuża kulturali bħal din, Grixxi qal li anke jekk ikun magħżul biex jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Parlament Ewropew, huwa kien għadu se jibqa' viċin in-nies. Barra minn hekk saħaq li l-wirja bħal din li tmur lura 230 sena flimkien ma' attivitajiet oħra li jsiru fil-Belt Kapitali fil-ġimgħa l-mqazza huma attrazzjonijiet turistiċi mill-isbaħ. L-oratorju nnifsu huwa ġawra tal-arkitettura barokka f'pajjiżna u huwa miżgħud b'opri artistiċi fosthom il-kwadru titolari li hu xogħol ta' Mattia Preti. Żied jgħidilna li jeħtieġ li jkun hemm aktar għarfien u apprezzament tal-volontarjat li wirja bħal din tinvolvi mhux biss fuq livell lokali imma anke f'kuntest Ewropew.